Matthew Spiteri emigra lejn New York 9 snin ilu. Bot mill-lajn imma Malta mhux bot minn qalbu bħal tant emigranti oħra li ħallew Malta imma li ħaduha magħhom f'qalbhom. Ġimgħa flaxija li naqdu wkoll xi drabi fejn nagħmlu xi kliet u hekk. Jagħmlu ħafna avvenimenti tajbin biex niġbru kulħadd u nixtieq li ovvjament il-ċentru jibqa' jkun post fejn ġabru iktar minn nies u nġibu iktar ġenerazzjonijiet biex taf inti kunu nistgħu nkomplu nikkultivaw u nkabru l-kultura tagħna. Iċ-ċentru tal-Maltin f'Astoria twaqqaf fl-1982 huwa kalamita l-Maltin ta' New York, speċjalment dawk tal-ewwel ġenerazzjoni li emigraw lejn l-Istati Uniti. Bħala rappreżentanti mill-Konsola Ġenerali ta' Malta fi New York, għandna l-pjaċir li ninaqdu mal-komunità hawnhekk ta' Sikwit u li nagħtu s-servizzi tagħna lill-komunità tagħna. Ftit jiem qabel il-parteċipazzjoni tiegħu fl-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda din il-ġimgħa deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg iltaqa' ma' membri tal-Komunità Maltija fi New York fiċ-Ċentru Malti f'Astoria. Eddie De Bono huwa l-President taċ-Ċentru Malti f'Astoria. Nagħmlu l-Malti għandna il-Rita Grek li teacher hawnhekk u illi tagħmel konna nagħmlu 4 klassijiet il-ħdud u issa hemm inċentiv illi ħanamlu xi ħaġa oħra illi ħadkun interessanti għal dawk li huma bejn il-15 u 30 sena. Il-Maltin u l-Awċin fl-Amerika għamlulna suċċess matul is-snin, nirringrazzjawhom tal-ħidma tagħhom u ħafna minnhom kienu qed jgħiduli kif ta' kull sena jinżlu jqattaw anke s-sajf fostna. Ovvjament kienu kuntenti wkoll bil-fatt li wara stennija twila issa ser jibda jkollna titjiriet diretti, infurmajthom ukoll bl-uffiċini ġodda tal-Malta Tourism Authority kif ukoll anke bil-dokumentarju ta' Hidden Malta li daqt jibda jintwera mal-Istati Uniti kollha. Għal-Maltin li jiġu hawn iċ-ċentru Malti huwa dar il-bot mid-dar. Id-diaspora Maltija fl-Istati Uniti hija mifruxa f'numru ta' stati Amerikani. Fi New York biss il-Maltin li jinkludu wkoll dawk tat-tieni u t-tielet ġenerazzjoni jgħoddu mal-20,000.